U l-ħidma tiegħi twassalni hawnhekk f'imġarr ix-Xini bejn Għajnsielem u Sannat fejn Infrastructure Malta wkoll se tibda l-ħidma tagħha maqsuma f'żewġ fażijiet fejn ħadd tirranġa il-mollijiet preżenti f'din il-bajja. Ix-xogħol ħajibda minn fuq din il-pjattaforma li qegħdin taraw li fiha bejn wieħed u ieħor 300 metru kwadru li sservi kemm ta' parkeġġ żgħir meta jkun hawn id-dajjes kif ukoll is-servi ta' parkeġġ għal karozzi tal-familji li jkunu qegħdin hawnhekk igawdu din il-bajja. F'din il-parti fil-ġimgħat li ġejjin se tkun magħluqa għal pubbliku, ġifieri kemm jista' jkun żommu l-bot minn din il-parti kif ukoll anke jekk tiġu bid-dajsa żommu l-bot minn hawnhekk għaliex għandha bżonn titnaddaf u jsirula il-tiswijiet neċessarji. Ups! Kif ukoll xi ħaġa importanti li tkunu tafu li l-kuntrattur se jagħmel se jħejji portiera apposta biex kemm jista' jkun ma titniġġisx il-bajja u Infrastructure Malta għamlet laqat apposta ma' qdiet ambjentali biex kun hawn uffiċjali fuq il-post waqt li qed isiru x-xogħlijiet biex żgur ma jsir l-ebda ħsara lejn sbuħija naturali ta' din il-bajja. Imbagħad wara s-sajf se jitranġa wkoll il-moll ieħor li fih bejn wieħed u ieħor 30 metru. Pero dwar dak, ngħidulkom f'Ottubru, xejn skuża tajba biex nerġa' niġi Għawdex. U minn Għawdex għal Malta, fejn fil-jiem li għaddew Infrastructure Malta reġgħet fetħet triq dawret il-wied fil-Mosta. Din it-triq ta' madwar 9 kilometru qiegħda fiż-żona residenzjali magħrufa bħala ta' Santa Margherita. U sa ftit jimilu din it-triq kienet miftuħa biss għar-residenti li joqogħdu f'dawn il-ħawi biex bekk kun jistgħu jsiru xogħlijiet bħalma qed taraw biex tinbena mill-ġdid din it-triq. Parti mix-xogħlijiet li saru kienu li ssaħħew il-pedamenti, għaddew servizzi ġodda minn taħt l-art, inbnew bankini ġodda u fl-aħħar mill-aħħar ingħataw diversi saffi ta' asfalt biex it-triq illum il-ġurnata qiegħda kif qed tarawha. Tajjeb il ngħidulkom illi issa it-triq reġgħet miftuħa għar-residenti u għal kull min jixtieq jgħaddi minn hawnhekk. U dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa, infakrukom biex tafsu like fuq Facebook u subscribe fuq il-YouTube channel. Inselmulkom u narakom il-ġimgħa d-dieħla.